Ġie inawgurat iċ-Ċentru Tekniku tat-Taxxi magħruf bħala Taxpayer Service.gov. Dan it-tielet ċentru speċjalizzat ta' servizz.gov huwa ħolq oħra ta' servizzi fejn iċ-ċittadin li jħallas it-taxxi issa se jkun jista' jinqeda b'mod aktar effiċjenti taħt saqaf wieħed. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar fisser kif min iħallas it-taxxa ser ikun jista' jinqeda b'mod aktar komdu, konvenjenti u effiċjenti u elenka kif fl-2018 aktar minn 38,000 ruħ irrikorrew għand tad-Dipartiment tat-Taxxa. Huwa żied jgħid li kien hemm aktar minn 130,000 telefonata fuq in-numru 153 brabta mat-taxxa. Permezz ta' dan iċ-ċentru li ser jibda jopera minn Lulju li ġej, tneħħa l-kunċett ta' żewġ dipartimenti kif kienu qabel, jiġifieri dak tal-VAT u tat-taxxa li issa ġew f'uffiċċju wieħed. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni żied jgħid li fil-viżjoni ta' servizz.gov hemm ukoll l-intelligenza artifiċjali u kif din tista' tintuża fis-servizz pubbliku. Dan huwa servizz pubbliku li rridu, dan huwa servizz pubbliku li noħolmu bih, dan huwa servizz pubbliku li nistennew li jagħti servizz ferm akbar minn dak li qed jagħti. Huwa viżjoni, imbarkajna fuq viżjoni li s-servizzi pubbliċi jkunu aċċessibbli minn kulħadd kullum kien is-sena kollha. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal il-ftuħ ta' ċentri bħal dawn jgħin bil-kbir fit-tnaqqis tal-burokrazija. Qal li eżempju ċar ta' dan huwa l-fatt li minħabba li ta' kuljum numru sostanzjali ta' persuni jirrikorru għal dan id-dipartiment, qed jiġi introdott kunċett ġdid li l-uffiċjal tat-taxxa jmur fil-qalba tal-komunità fiċ-ċentri reġjonali ta' servizz.gov. Permezz ta' din l-inizjattiva b'appuntament, wieħed ser ikun qiegħed jiltaqa' mal-uffiċjali mħarreġ f'dan il-qasam fejn ser ikun qed jirċievi servizz mingħajr il-ħtieġa ta' skariċċ li joqgħod imur il-Furjana biex jinqeda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.